Hekk il-ħsieb li se nkun qed naqsam illum huwa marbut ħafna ma' San Giuseppe u aħna żgħażagħ. Forsi meta wieħed iħares daqsxejn lejn il-qaddisin tal-Knisja, wieħed jibda jgħid ma' daw il-qaddisin fil-verità x'inhuma ta' l-importanza għalija. Jiena fl-aħħar mill-aħħar dawn il-qaddisin x'jistgħu jagħmlu fil-ħajja tiegħi. U forsi wieħed qaddis bħal huwa dan San Giuseppe, iktar u iktar forsi wieħed jara diffiċli għaliex wieħed jgħid u San Giuseppe huwa xi ħadd li għax 2000 sena ilu, jew inkella San Giuseppe huwa xi ħadd li jpinġuh anzjan. Imma fil-verità aħna fil-Knisja l-qaddisin nagħmluhom biex inkunu nistgħu nimitawhom fil-ħajja tagħna. Ikunux żgħar, ikunux kbar, u kunux nies li jgħixu ftit ta' snin ilu jew inkella sekli ili, jew inkella bħalma huwa San Giuseppe 2000 sena ilu. Xorta waħda daw il-qaddisin nistgħu nħarsu lejhom biex nimitawhom. Tajjeb illi nżommu f'moħħna wkoll illi San Giuseppe huwa żagħżugħ qaddis. Jiġifieri jekk aħna forsi mpinġuh xi ħadd ta' raġel kbir, din il-Knisja dejjem għamlitu biex ikun persuna li juri ċertu għerf. Għaliex fil-Skrittura nsibu daqsxejn ftit sentenzi u kwalitajiet dwar San Giuseppe daqsxejn interessanti. L-ewwel ħaġa li jgħidilna dwar San Giuseppe kien illi dan Giuseppe kien raġel ġust. Ma jfissirx li kien jgħid dak li huwa tajjeb u dak li huwa ħażin biss. Imma fil-Bibja bnedmin li kienu nies ġusti li kellhom din il-kwalità jfisser li kienu nies qaddisin. Allura nistgħu ngħidu li għandna l-ewwel qaddis iddikjarat fil-Bibja stess, dan Giuseppe li huwa bniedem ġust. Imma ħaġa interessanti huwa li fuq San Giuseppe verament ftit nafu. Nafu min kienu l-antenati tiegħu, nafu li kien ġej minn familja ta' Slaten bħalma kien is-Sultan David. U allura dik kienet ittieħ ċertu privileġġ. Forsi anke wkoll l-oħrajn kienu jħarsu leh b'ċertu mod. Imma interessanti huwa li fuq San Giuseppe m'għandna l-ebda kliem illi hu qal, ma forsi din tkun il-kwalità tas-silenzju, il-kwalità tal-kwiet. Imma għaliex San Giuseppe huwa qaddis, għaliex San Giuseppe naraħu li kien raġel ġust. L-ewwel nett San Giuseppe jekk inħarsu ftit lejn ħajja tiegħu ninnutaw illi fil-bidu dan xtaq illi jibni familja. Kien bniedem illi ser jgħix il-ħajja tiegħu b'mod normali. Kien jaħdem bħala mastru daxxa, kellu x-xogħol tiegħu wis probabbli fir-raħal ta' Nażaret jew f'dak fil-viċin. Kien anke wkoll tarras ma' Marija u nġibet lejha bħala tfajla xtaq illi magħha jibni anke wkoll familja. Imma ġara li f'mument partikolari fiż-żożija tiegħu proprju viċin ħafna tat-tieġ tiegħu tinqala ċirkustanza ftit kbira. Dik li din il-mara tiegħu, il-mara futura tiegħu Marija, tinqabad tqila. Tistgħu timmaġinaw ftit kif dan Giuseppe ħassu hekk kif sar jaf li din il-mara li tant ħabb, tant forsi xtaq li tkun il-mara tiegħu, isu bħal donnu qalbiet ilu ma xal ħadd ieħor. U x'jagħmel Giuseppe? Jiddeċiedi li jitlaqa bil-moħħbi. Forsi din hija xi ħaġa li tgħid faċli seta' jagħmilha, anzi il-liġi seta' tagħti ħanka wkoll li joqtolha u bekk ikollu jdeħħ notfa sa ċertu punt. Imma ddeċida li iħallija bil-kwiet, anke wkoll biex forsi issalva l-isem tagħha. Kważi kważi nistgħu ngħidu li Giuseppe b'xi mod jew ieħor kien ħafer lil din il-mara li lilu forsi kienet donnu tidher li traditu. Allura x'ġara? Dan Giuseppe fil-ħolm tiegħu f'dan it-taħwit tiegħu ikollu ħolma mill-anġlu tal-mulej u jgħidlu Giuseppe tibżax tieħu lil Marija bħala l-mara tiegħek. X'jagħmel dan Giuseppe? Jiddeċiedi li din il-mara li kien ħajkollha tarbija li huwa l-iben ta' Alla u ma nimmaġinax li din forsi aċċetta mal-ewwel. Jiddeċiedi li jieħodha b'martu u jagħmel dak kollu li kien mitlub minnu. Sew minn Alla kif ukoll mill-liġi. Nistgħu ngħidu li dak iż-żmien kienet ħarġet liġi ġdida, dik li kulħadd imur fejn il-post tal-familja tiegħu u minn hemmhekk jinkiteb biex bekk ikun jista' jagħmel dak li jsejjaħ ċensiment. Imma din kienet ġrajja li bidlitlu ħajtu ta' taħt fuq.
Jekk din il-ġraja li Marija kien ser ikollha tarbija kienet ġraja daqsxejn kbira għal Giuseppi, imma ma kienitx din biss. Hekk kif Marija kienet sejra tilgħet it-tarbija tagħha, Giuseppi jirċievi l-aħbar li jkollu jitlaq mill-raħal tiegħu ta' Nażaret mill-kumdità tax-xogħol tiegħu u jmur ikompli ħajja tiegħu ġewwa Betlehem minħabba ċensiment. Hemmhekk kellu jiltaqa' mal-familjari tiegħu, hemmhekk kellu jsib post biex Marija tkun komda biex tilgħet it-tarbija tagħha. Imma x'jiġri post għalihom ma jsibux, lanqas post fil-lukanda minħabba l-ammont ta' nies li kien hemm. Jispiċċaw ġewwa stalla tal-annimali. Jispiċċaw l-ewwel nies li jiltaqgħu magħhom kienu r-rgħajja ta' Betlehem. Sentejn wara jiġu l-maġi u jagħtu r-rigali tad-deheb, l-inċens u l-mirra. Tistgħu timmaġinaw x'għadda minn moħħ dan ir-raġel żagħżugħ x'inhi għal din it-tarbija li mhijiex tiegħu fil-verità. B'tant nies differenti mdawrin magħha, b'tant rigali li huwa rċievi, b'tant ġrajiet li huwa għadda minnhom. Imma mbagħad jerġa' jirċievi aħbar oħra. Dik l-aħbar li Erodi kien se jfittex din it-tarbija biex joqtolha. U allura fil-ħolm jerġa' jiġi mwissi biex jieħu lill-mara u lit-tarbija Ġesu u jibqa' sejjer lejn l-Eġittu. Donnu din l-isfida li rċieva, din is-sejħa li huwa rċieva minn Alla. Kienet xi ħaġa li kienet tagħtih sfida waħda wara l-oħra. Madankollu dan ir-raġel qatt ma tilef il-paċi ta' qalbu. Anke meta Ġesu ta' 12-il sena intilef fit-tempju u Ġesu qal jiena hawnhekk huwa posti issa dik li nkun fid-dar ta' missieri. Giuseppi jibqa' kalm, bħal donnu ma joħroġx l-ebda kliem minn fommu. U forsi anke hawnhekk Giuseppi lilna żgħażagħ jgħidilna xi ħaġa wkoll. L-ewwel nett, il-ħaġa li jgħidilna Giuseppi hija li dawk kollha li jaċċettaw dak li Alla jrid minnhom u li jsibuha bis-serjetà fil-ħajja tagħhom. Jaraw li minkejja l-isfidi, minkejja il-mewġ li forsi jkollna fil-ħajja tagħna, imma fil-qalb tagħna dejjem titnissel ċertu ferħ, ċertu paċi tal-qalb. Wara kollox, din hija xi ħaġa li l-persuni tad-dinja kollha jippruvaw ifittxuha, anke aħna żgħażagħ nippruvaw nfittxu dak li jagħmilna kuntenti, li jagħmilna ferħanin. U San Ġusepp forsi jgħidilna, għamel dak li jixtieq Alla minnek u jkollok żgur din il-paċi tal-qalb li inti forsi qiegħed tfittex. U t-tieni ħaġa li forsi San Ġusepp jgħallimna hija kwalità li mhux tant li aħna forsi nħarsu lejha jew inkella nammirawha ħafna, dik ta' skiet, dik tal-kwiet. U forsi f'ċirkustanzi fil-ħajja tagħna, drabi huwa veru li wieħed irħażan dak il-sinu li forsi jgħid, li wieħed jikkontrolla daqsxejn x'jgħid, li wieħed iqis qabel jgħidu. U San Ġusepp jgħallimha din il-virtut sejja, din il-kwalità ta' qdusija li hija s-silenzju. U allura forsi din is-sena hekk Ġuseppi dan iż-żagħżugħ kalm, dan iż-żagħżugħ kwiet, dan iż-żagħżugħ tal-paċi fil-qalb. Lilna żgħażagħ qed jgħidilna ara daqsxejn Alla xi jrid minnek. U wieġeb iva għal dak li Alla jixtieq minnek għaliex hija xi ħaġa li lek tagħmlek persuna sħiħa. U fil-kwiet ta' qalbek imxi magħha. U allura jiena din hija ħaġa li nawgura lilkom iż-żgħażagħ li fil-ħajja tagħkom tagħmlu verament dak li Alla jixtieq minnkom u dan kollu tagħmluh b'imħabba kbira lejh u b'imħabba kbira lejn l-oħrajn. Ħalli aħna wkoll nisseħħu bħala persuni ġusti, persuni qaddisin. Wara kollox din hija s-sejħa għalija u s-sejħa għalik.